Ix-xufir tal-kap tal-oppozizjoni u għabnidem tal-fiduċja tijaw, bimkejjen fil-Partit Nazjonalista jikkonfermaw kem u għavicin tal-kap dak mażul biex jisuq minn impenna liħor. Meta ħarġet laħbar li nibtet investigazzjoni dwar il-fjuwil tal-karozza tal-kap tal-oppożizzjoni, Simon Buzutil provajat l-impressjoni li dan seta kien xi tal-Parlament. Tant li li talab li l-ispeaker jissospendih. Iżda faċċjat bil-mistoqsijiet ta' One News kellu jammetti li x-xufir huwa għażla tiegħu. Il-ħatra ta' xufir hija mill-Parlament fuq suġġeriment għaliex huwa persuna position of trust mal-kap tal-Oppożizzjoni. Bot mill-lajn publika Simon Buzutti l-amel bosta jim jidefendi li tijaw. Danax minn kija li kien jaf li t'ajmu ximistuqsijiet, Bozotti maħa' ebda passi fil-konfrontjaw. Dan, sakka ma kienx imġie li jamel dan bil-fors bil-ħatra tan-kjesta Iżda' anki li sarjaf qabel, kellu jammetti, issa li ħarġet l-aħbar. Permettili, permettili, għadni ma l-esteċ. Matul dawn l-axħar ġematij, pero l-uffiċu tijaj kien f-kuntat ma l tal-Clark, tal iskrivan tal-kamra, fejn umma tam għamlulna mistoqsijiet dwar l-użu tal-karotza tijaj. Meta mistoqsija li ktar detalji dwar il-kas, buzutil għalli ma setax jifem xinu. Mistoqsij dwar fejn setamar il-fjuel li għetikuna legat li kinem il-regolarita fih il-kaptol oppozizjoni uġepek. Mistoqsija jifem dwar il fuel Yes. Yes, nasib għetni xorbu jena. Buzutin għal li għaj jirke fil-karotza u ma jafx minn fejn jimtela l-fjuwil tal-karotza tijaw. Na, l-karotza l-użaw, il-podġi fija. Ma il petroli jena fija, kif Dan il-kas ħareċ fil-beraħ l-għada li buzutil nida dokument dwar politika nadifa. Fejn minn li kindi ġaj jaff li għamu xie ma mel ebda referenza liħ. Pħal ma referenza l kaz uħra, pħal kassar u Jason Azzopardi u l-garax f Santa Lucia.